aħmar fuq naħa u blu fuq naħa oħra. Huma bosta dawk li ta' kull sena jinġlu hawnhekk fit-toroq tal-Ħamrun biex fost il-briju u tradizzjoni jiċċelebraw il-festa tant tal-qalbhom, dik ta' San Gejtanu. Tat-tamal u tal-miskina, baħar ta' nies b'lewn aħmar u blu. Dawn kienu l-elementi ewlenin li ddominaw il-marx tal-ħadd ta' San Gejtanu fil-Ħamrun. Għal sena oħra t-toroq ħamruniżi reġgħu imtlew bil-briju ta' eluf ta' partitarji u dilettanti li nġabru flimkien sabiex jiċċelebraw il-festa tant popolari ta' San Gejtanu. Minn kmieni filgħodu il-partitarji taż-żewġ każini ewlenin tal-Ħamrun ħonqu t-toroq tal-lokalità bil-kuluri rispettivi tagħhom għal ħafna kant, mużika u atmosfera unika. One News nisel fost dawk preżenti fejn staqsihom x'inhu dak li jagħmel il-festa ta' San Gejtanu differenti minn festi oħra u xi tfisser għalihom din iċ-ċelebrazzjoni. Xi tfisser għalik il-festa ta' San Gejtanu? Ifimni, għad tradizzjoni ta' kull sena u jiġifieri li tara kull min uħobb il-Ħamrun u San Gejtanu hawnhekk u ftit triq ma tispiċċat bin-nies. Hija xi ħaġa speċjali ħafna. Twelid il-Ħamrun u issa noqogħdu l-Awstralja inna 50 sena u l-festa sabiħa wis. Għalhekk inħobbu niġu aħna. Dejjem niġu f'Awwissu biex niġu naraw il-festa. Il-festa San Gejtanu għalina tfisser ħafna, speċjalment dawk in-nies li jkunu jaħdmu fiha u jagħmlu sena sħiħa xogħol u hekk, dedikazzjoni kbira imma nagħmluh kollu mill-qalb. Kollox ħi, kollox. Kollox, naqgħu l-aħmar aħna. Aħna aħmar biss, aħmar biss. U hekk festa kbira, festa li jagħmlu ħafna li għan-nies, jiġu ħafna nies minn madwar Malta u għawdex kollha. U festa li ħadd m'għandu jitlifha. Festa kbira. Ma naħsibx li hawn min jikkompeti magħha. Għax ġi kolli nostalġija għaliha u tibis niġi. Tfisser ħafna trabbejt fiha minn dejjem, ġifieri dejjem fis-Soċjetà Mużikali San Giuseppe, kont bandist fil-żgħażagħ fil-kumitat. Hija xi ħaġa naturali li kull sena jridu naħdmu għaliha. Festa sabiħa, żewġ każini tajbin it-tnejn u kien ħafna pjaċiru. Tlaqt minn hawn ta' xar snin u ma nitilfux il-festa. Kull sena niġu għaw. Minnu Ħamrunis jibqa' jiġi dil-festa hi. Ċelebrazzjoni u ninaqdu kollha flimkien Ħamrun wieħed. Viva San Gejtanu! Il-festa ta' San Gejtanu tibqa' waħda mill-aktar festi mistennija minn bosta, b'ġenerazzjonijiet differenti jinaqdu flimkien biex ikomplu jżommu it-tradizzjoni ħajja. Din il-festa hija waħda sinifikanti għal dan l-istazzjon ukoll. Hekk kif lura fl-1991, propju 35 sena ilu, tweled dak li llum huwa l-ikbar stazzjon tar-radju f'Malta, One Radio. Dakinhar seħħet l-ewwel xandiera tar-radju b'kollegamenti diretti mit-toroq tal-Ħamrun waqt iċ-ċelebrazzjonijiet tal-festa ta' San Gejtanu.